Fl-aħħar ġimgħat id-deputat Laburista Gino Cauchi għamel qatt ta' mistoqsijiet parlamentari li ġew mwieġba mill-Prim Ministru Gonzi u mill-Ministru Dolores Cristina. Mit-tweġibiet ħareġ bilanċ ċar kontra l-Oppożizzjoni Laburista fl-aħbarijiet u fil-programmi ta' ġrajiet kurrenti tax-xandir tal-Istat. Fix-xhur li għaddew l-aħbarijiet tax-xandir tal-Istat ħadu mal-100 kumment lid deputati u ministri tal-Gvern iżda 10 biss lil kelliema Laburisti. Intant mistoqsija parlamentari oħra li baqgħet ma twiġbitx kienet dwar kemm l-aħbar kien hemm illi tippromovi inizjattivi tal-Gvern u kemm kien hemm aħbarijiet dwar kummenti u proposti tal-Oppożizzjoni. Il-kalkoli tal-Partit Laburista huma li għal kull aħbar li titkellem dwar il-Partit Laburista kien hemm 4 dwar il-Gvern. L-affarijiet marru għall-ar fl-iktar żminijiet kruċjali meta fil-bidu tas-sena kien hemm possibilità ta' elezzjoni ġenerali. F'dan iż-żmien fi programmi bħal TVAM kien hemm żbilanċ totali fejn l-esponenti tal-Gvern deru kważi id-doppju minn dawk tal-Oppożizzjoni. Toħroġ trend inkwetanti ħafna illi b'mod partikolari f'Jannar, Frar u Marzu meta kienet qawwija l-għajta ta' elezzjoni ġenerali, il-PBS hemmhekk ma ddejjaq xejn jiżbilanċja totalment l-apparat tiegħu, il-programmi tiegħu a favur il-Partit Nazzjonalista. U jiena nemmen li dan kixef idejn l-amministrazzjoni tal-PBS x'ser jagħmlu u x'lesti jagħmlu u x'ser ikunu qegħdin jagħmlu mill-xandir tal-Istat meta l-pajjiż jidħol verament f'kampanja elettorali. Quddiem dan kollu Gino Cauchi qal li t-tort mhuwiex tal-ġurnalisti il-ħaddiema jew il-production houses iżda ta' min imexxi l-Istazzjon Nazzjonali, ewlenin fosthom il-kap eżekuttiv u l-editur reġistrat Dr. Natalino Fenek. Mhumiex il-ġurnalisti, mhumiex it-tekniċi, mhumiex id-djar tal-produzzjoni. Ir-responsabilità hija tal-amministrazzjoni tax-xandir tal-Istat. Iċ-chairman u l-bord tad-diretturi, il-bord editorjali, il-kap eżekuttiv u l-editur ir-reġistrat tal-istazzjon. Fl-aħħar mill-aħħar dak li jxandar huma dawn in-nies li huma responsabbli ta' dak li jxandar. Dawn għandhom iġorru responsabilità ta' emilhom filwaqt l-awtorità tax-xandir li għandha issa l-fatti qudiemha għandha tagħmel xogħla u tara li dan ma jerġax iseħħ.